Il-każi attivi jkomplu jiżdiedu, hekk kif fl-aħħar 24 siegħa kienu rrappurtati 15 il-każ ġdid ta' COVID-19. Fit-22 ġimgħa minn mindu faqqed din il-pandemija f'pajjiżna diġà kienu rrappurtati 36 każ. Mill-15 il-każ pożittivi li tħabbru, il-maġġoranza tagħhom ma marrux għax-xogħol bis-sintomi filwaqt li żewġ każi kienu importati. 4 każi jiffurmaw parti mill-klaster abbinat mal-Marx ta' Santa Venera filwaqt li hemm żewġ persuni oħra relatati ma' klaster ġdid ta' Paċeville. Il-bqija tal-każi huma kollha sporadiċi, jiġifier ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Tħabbar ukoll li fieqed persuna waħda biss. B'hekk issa n-numru ta' każi attivi tela għal 185, bit-total ta' każi jitlaq għal 860. Minn dawn fiequ 666 persuna u sfortunatament tilfu ħajjithom 9. Interessanti l-fatt li l-ewwel darba il-Ministeru tas-Saħħa fil-paġna tiegħu fuq Facebook ħabbar li l-każi li kienu rapportati il-ħadd kienu mill-1418 il-swab illi saru s-sibt bejn is-6 ta' filgħodu u nofs il-lejl. Intant, rapporti li deru fil-medja lokali qalu li fost il-każi pożittivi hemm tabib illi jaħdem fit-taqsima tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Jidher li dan it-tabib ma kellux kuntatt ma' pazjenti iżda kien ix-xogħol meta kellu s-sintomi. Għalhekk jidher in-numru ta' tobba u infermiera li jaħdmu l-emerġenza tpoġġew taħt kwarantina. Hekk kif dawn l-aħħar jiem kellna żieda sostanzjali ta' każi pożittivi f'pajjiżna ikompli jikber it-tħassib tan-nies fuq is-sitwazzjoni preżenti. Persuni li tkellmu magħna għaluna li għandhom jitwaqfu l-attivitajiet tal-massa b'mod immedjat. Għandhom jitwaqfu l-attivitajiet tal-massa brabta mal-COVID? Iva. They should definitely be reduced, yes. If you watch all the other countries, as soon as they start going up there, they're reducing them. You know, big parties and things like that. It's very contagious there. And I'm getting a bit scared of going for a walk now because there's so many people around. Enfasizzaw ukoll li l-pubbliku għandu jibqa' jilbes maskra protettiva sabiex jitnaqqas it-tixrid ta' dan il-virus. Dan kif donnu ħafna nies qed jieħdu s-sitwazzjoni preżenti b'mod iktar leġġer minn meta konna fl-eqel ta' din il-pandemija. Eħle, jiena nemmen li l-maskri jibqgħu obbligatorji, fil-verità naħseb nistgħu qatt ma waqfu fil-verità. Vera tedjanti jennuħu minni fuq ix-xogħol ġifieri jkun ilbes maskra bil-fors. Però l-ġitu s-saħħa tagħna l-kol naħseb hija għandha tibqa' obbligatorja. Definitely inside buildings. I know that they're awkward. I mean, I wear a mask when I go shopping. It obviously makes a lot of difference. Naħseb jien ukoll kif qegħdin l-affarijiet bħalissa. Kien hemm perjodu fejn il-pajjiż beda jħorruh b'ringrazzjament ġifieri frontliners tagħna ma xħadmu vera tajja fl-opinjoni tiegħi. Eħle naħseb in-nies qed jaħdu għalajt li jerġgħu. Vera qegħdin f'nofs is-sajf, vera kulħadd qed igawdi s-sajf, però naħseb li s-saħħa tal-poplu Malti u għawċi għandha tiġi l-ewwel qabel kollox. L-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa ma jieqfux. Il-pubbliku għandu jibqa' jsegwi il-miżuri ta' mitigazzjoni fosthom ħassil tal-idejn frekwenti u li tinżamm id-distanza soċjali.